Merba lura t-tielet u l-aħħar parti tal-programm Pjazza għal-lejla u għetilkom li se kolli miegħi mistieden il-Ministru Konrad Mizzi u raġuni għalfej il-Ministru jinsab magħna u għal-fatt illi der il-lejla quddiem il-Kumitat magħruf bħala Pana Committee illi qiegħed appuntat mill-Parlament Ewropew biex jinvestiga il-każijiet dwar il-Panama Papers, il-famużi Panama Papers illi fih kien implikat l-istess Ministru Konrad Mizzi. Però il-Ministru għala volja kien iddikjara kemm il-darba illi ma kien hemm xejn ħsieb ħażin f'dak li rrid joħloq bl-iskop illi jkun jista' jipproteġi l-assi familjari tiegħu u llum ippubblika l-audit ta' din il-famuża kumpanija illi qatt ma operat fuq kollox. Ekku. Sellimlek, Ministru. Grazzi Karli, lek u t-telespettaturi kollha ta' wan. Naħseb wara sena sħiħa dejjin bil-gazzetti kuljum jattakaw lili u għaddewna minn kollox li Sur Xkembri, il-familja tiegħi. Li wkoll ngħidu li Sur Xkembri ippubblikaw ukoll l-audits tiegħu. Wara sena sħiħa tal-allegazzjonijiet illum ippubblikajna l-audit u l-audit weriet li aħna dejjem għedna l-verità. Ġifieri li min-naħa tiegħi trust kienet għal skopijiet familjari li kienet irreġistrata mal-ewwel immedjatament wara l-inħalqet man New Zealand Tax Authorities li ma kienx hemm kontijiet bankarji għal dawk il-miljuni kbar li semma Simon Busuttil mhux qegħdin hemmhekk, ma kienx hemm transazzjonijiet u l-awdituri għamlu ċara li kellhom biżżejjed informazzjoni biex jagħtu l-parir tagħhom joħorġu b'dan il-Clean Bill of Health. L-awdituri kienu Crow Howard minn New Zealand. Dan huwa dokument. Li ippreżentat il-Pana Committee u ovvjament pubblikat issa għal kulħadd huwa pubbliku dan id-dokument. Bla dubju ta' xejn iva, qiegħed fuq l-internet, ġifieri kulħadd jista' jara biex ngħidlek il-financial matters tat-trust ġewwa New Zealand u l-kumpanija ġewwa l-Panama. Jiena kelli l-opportunità nintaqgħu wkoll mal-Kumitat tal-Ewropa, tal-Pana Committee, ma bżajniex minnu nintaqgħu miegħu ġifieri mort biċċi minn quddiem minnu bħala politikant. Ħafna mill-membri tal-Kumitat qaluli li ma jaqblux, qaluli li mhuwiex ir-remit tagħhom mhuwiex l-iskop tagħhom li jħarsu lejn individwi ġew hawnhekk biex jitkellmu fuq Malta. Imma ovvjament jien qedtilhom issa l-ajjattuli qiegħed hawnhekk u se nagħmel l-istatement tiegħi. U fl-istatement qudiemhom jiena spjegajt x'kienet ir-raġuni għalfejn taħt it-trust u l-kumpanija li kienet waħda familjari l-mara tiegħi u jien għexna barra minn Malta, kellna proprjetà barra minn Malta u kellna l-investimenti tagħna barra, għaldaqstant kien hemm il-ħtieġa li nikkreaw din it-trust. Spjegajtilhom il-gideb li kienu qalaw il-Partit Nazzjonalista li qalu li kumpanija ta' Shanghai Electric Power ħalsu il-commissions. Din hija l-istess kumpanija li rridu jbieħu 1 euro l-Partit Nazzjonalista li aħna ġibna 320 miljun euro għandi libel in place. Gidbu fuqna li kien hemm korruzzjoni fl-Electrogas u l-Kummissjoni Ewropea ħarġet qaltilhom isma' il-proċess tax-xiri kien fair and transparent. Gidbu fuq il-gazzetti meta qalu li jien ma ddikjarajtx lil din il-kumpanija barra minn Malta li jiena politiku u ħareġ ċar fil-qorti li jiena mhux talli ma ddikjarajtx, mhux talli ddikjarajt li kont politiku, talli kien hemm ħafna formuli fejn jiena għamilta bl-iktar mod ċar evidenti li kont politiku u meta l-ġurnalisti roħdaw l-karti li kellu kopja tagħhom hu għalilhom li dal-karti prattikament ma romx il-ġurnalist. Spjegajt ukoll kif li akkużawni li kelli investituri fil-kumpanija assoċjati mal-korruzzjoni. Mbagħad fil-qorti l-istess gazzetta tammetti li dan mhux vera. Spjegajt li jiena dejjem għamilt għal skopijiet familjari fejn kellha gazzetta minnhom li qalet li jiena għamilt dawn l-affarijiet mhux għal skopijiet familjari, mbagħad meta mmorru l-qorti u norhom il-karti qalulna kellna dawk il-karti, imma allura kelkom il-karti għalfejn mettuhiex. Tħossu kien persegwitat? Dik kienet witch hunt. Kienet witch hunt u r-raġuni li kienet witch hunt kienet li il-Partit Nazzjonalista qatt ma ħafru inna li aħna proponejna viżjoni tal-enerġija li nraħsu t-tariffi u l-wettaqnija. Ma jridu jniżlu għabxejn. Però għal Konrad Xkembri, il-politiku li ħareġ l-ewwel darba għall-elezzjoni ġenerali, kif jista' jipaċi l-fatt li ara jiena xi xtħalt? Jiena kuntenta xi xtħalt, ngħidlek għalfejn. Għax jiena tħalt tal-proġett li kellu Joseph Muscat, tħalt tal-proġett biex jinbidel pajjiżna. U meta nara dak li wedna u dak li għamilna ġifieri raħħasna tariffi b'25%, illum it-trapp isfet u mhux joħroġ miċ-ċumnija, qed nagħlqu l-Marsat, nagħlqu Delli Marawan, libna l-gass, neħħejna l-out of stock medicines, naqqasna l-waiting list, jonqos isir però naqqasna l-waiting list tal-isptar, ġibna proġetti kbar bħal tal-ITS u tal-imrieħel. Jiena b'dan affarijiet gburi u gburi li avolja kont persegwitat minħabba s-suċċessi li għamilna. Jiena gburi fuq dak li għamilna u li se nibqgħu nwettqu. Il-Partit Nazzjonalista mhux se jaqafgħu, se jibqa' jattakkana sal-elezzjoni, però jiena
at this stage għamet peace with myself għand il-paċi miegħi nifsi raġuni hija li issa l-verità ħarġet u ma t-tixjena għalwa awditur indipendenti. Ħanaraw issa dan il-filmat li għanna bl-iskop li nfemu aħjar x'kien hemm f'dan id-dokument li huwa l-audit tal-Ministru Konrad Mizzi. L-audit indipendenti Rotura Trust u Hernville Inc. turi biċċar kif l-istruttura hija skopijiet familjari. Ħareġ biċċar li għalkemm trusts fin New Zealand mhux bil-fors jiġu awditjati kien Konrad Mizzi stess li talab li trustees għal dan l-audit biex isir. Huwa konfermat li din it-trust ġiet reġistrata mad-Dipartiment tat-Taxxa ta' New Zealand fit-12 ta' Novembru 2015. Kemm fit-trust u kemm fil-kumpanija ma kien hemm l-ebda trading waqt il-perjodu li sar dan l-audit. L-awdituri konfermaw li kellhom l-informazzjoni kollha meħtieġa biex jibbażaw l-opinjoni tagħhom. Ġi konfermat ukoll li m'hemm l-ebda kontijiet bankarji kemm mal-kumpanija kif ukoll għat-trust. Crow Forward International hija rinomata bħala waħda mill-aħjar 10 Global Accounting Networks fid-dinja u fil-fatt rebħet diversi awards fosthom fl-2016 bħala Best Financial Advisory Company Global. Hija tgħid li dan l-audit sar skont kif stipulat fl-istandards internazzjonali tat-taxxa. Ministru, għax lejn il-konklużjoni ta' dan il-programm, il-fatt li issa li ħarġu dawn l-audits, ħarġet il-modertu dim il-Komitat tal-Pana, Konrad Mizzi mill-lejla sa' l-pija tal-elezzjoni, min se jkun? Jiena Konrad Mizzi se jibqa' jkun dak il-persuna li jibqa' jwettaq. Ġifieri jiena il-determinazzjoni li għandi u l-lealtà assoluta li għandi lejn il-Prim Ministru, lejn il-votanti tagħna, lejn il-poplu Malti Wawċi u anke lejn il-Partit Laburista se tibqa' tkun li se nibqa' nwettaq il-bidliet li jagħmlu differenza għall-poplu Malti Wawċi. Ġifieri dak huwa il-viżjoni tiegħi, dik hija l-ambizzjoni tiegħi. Meta jiena b'dispjaċir kbir kont mort quddiem il-konferenza ġenerali meta ħabbart li ma kont se nibqa' deputat mexxej tal-Partit Laburista, ir-raġuni li għamilta kont naf li ma kellix tort, kont naf li l-affarijiet li qed kienu l-verità, imma ma rridx nagħmel ħsara l-partit li tant inħobb. Dik kienet ir-raġuni. Imma wett ukoll il-partjarji tal-partit li jiena se nerġa' nkun an attacking force, nerġa' nkun fuq quddiem net, mhux biss waqt il-leġislatura biex inkompli wettaq imma anke fl-elezzjoni li ġejja biex aħna mmorru quddiem il-poplu Malti Wawċi b'viżjoni ġdida li tibni fuq dak li għamilna, imma it pushes boundaries again, nerġgħu noħorġu b'idejat ġodda li tassew se jkomplu jbidlu l-pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista juża lilek bħala l-iskuża biex jgħid li hawn teddida d-demokrazija, l-korruzzjoni, l-aġġettivi kollha immaġinabbli u jniżel in-nies fit-toroq u juża lilek bħala l-iskuża. Xi twieġbu? Simon Busuttil qed jikdeb. Gideb kemm il-darba, gideb fuq il-Prim Ministru qalli it-tielet kumpanija tiegħu baqa' jsostni dan, gideb fuq meta qalli ġol parlament li kien hemm korruzzjoni f'Taxxangaj Electric Power, gideb fuqna meta allega korruzzjoni fuq l-electrogas, gideb fuqna meta semma l-każ tal-Gazol, gideb fuqna meta semma tant każijiet oħrajn fosthom l-isptarijiet. Ir-realtà huwa li ma ġabx prova waħda li hija prova baqa' jistaħba wara l-privileġġ parlamentari, jgħid u jgħajjar mill-Parlament, meta nitkellem jien joħroġ il-barra, il-ġurnalisti jirrapportawh dak li qal ġol-Parlament bil-privileġġ parlamentari, imma meta joħroġ barra ma jerġax jirrepeti dak li qal fil-Parlament. Jien min-naħa tiegħi m'għandix problema li l-Partit Nazzjonalista jibqa' attakka lili, dan huwa sinjal li qed indejjaqhom għaliex qed inwettaq. Jien sakemm għandi l-appoġġ tal-Partit Laburista, għandi l-appoġġ tal-Prim Ministru, għandi l-appoġġ tal-poplu Malti Wawċi, nibqa' naħdem u nwettaq biex nagħmlu differenza. U tassew intejbu l-ħajja ta' kuljum. Ministru Konrad Mizzi, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek magħna, aħna nawguralek ukoll il-ħidma tajba, ovvjament ir-riżultati ta' daħal-ħidma tiegħek jidhru kważi ta' kuljum. Grazzi ħafna, sinjuri, aħna nerġgħu niltaqgħu magħkom għada fis-6:30, ovvjament mistednin oħrajn, suġġetti oħrajn. Issa ħiet